Natukom il-lejla tajba. F'xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arpa Għawdex nilqgħukom għal lezzju divina tas-sitħat tal-Għid immexxija mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Fil-Vanġelu meħud minn San Ġwan illum inkomplu nisimgħu lil Ġesu illi jagħmel id-diskors tal-aħħar, id-diskors tat-tluq, diskors illi fih iħalli bħala wirt, bħala it-tifkira tiegħu ħajja lid-dixxipli lill-Knisja il-kmandament il-kbir tal-imħabba waqt li jwiegħed li jibgħat l-Ispirtu Santu. Ejjew flimkien mal-kor nidħlu fil-qalba ta' din iċ-ċelebrazzjoni bil-kant tal-bidu. Nati ġieħdi l-ismek o Sultan. Nati ġieħdi l-ismek, nati ġieħdi l-ismek, nati ġieħdi l-ismek. Tu inħobbok infarek nadura, nati ġieħdi l-ismek o Mexxej, nati ġieħdi l-ismek, nati ġieħdi l-ismek, Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nitolbu. Inroddulek ħajr, Missier tal-imħabba kbira li inti għandek għal kull wieħed u kull waħda minna. Inroddulek ħajr għax int qatt ma tkun kuntent sakemm il-bniedem, sakemm aħna narfu, inħossu, nagħmlu esperjenza ta' din l-imħabba. Għatina qalb kbira biżżejjed, qalb doċli biżżejjed, biex tkun tista' tinfetaħ għal kelma tiegħek. Ħalli tilqa il-Paraklitu, tilqa lil dak li inti tixtieq tagħtina, biex ikollna l-paċi vera li mhijiex bħal dik li tagħtina d-dinja. Għal ferħ tagħna, għal glorja tiegħek u għal paċi tal-oħrajn. Inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti u missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmru għandu. Min ma jħobbnix ma jħarrix kliemi u l-kelma li qegħdin tisimgħu mhijiex tiegħi imma tal-missier li batni.
Għedtilkom dan meta għadni magħkom, imma d-difensur, l-Ispirtu s-Santu li l-Missier jibgħat f'ismi jgħallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li għedtilkom. Jiena nħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, ma nagħtihulkomx kif tagħtih id-dinja. Tħallux qalbkom titħawwat u anqas titbeżza. Smajtu x'għedtilkom, jiena sejjer u nerġa' niġi għandkom. Kieku kontu tħobbuni, kontu tifirħu li sejjer għand il-Missier, għax il-Missier huwa akbar minni. Għedtilkom dan minn issa qabel ma jseħħ, biex meta jseħħ temnu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Nodu bil-qiegħda. Ninsabu fil-Vanġelu ta' San Ġwan u ninsabu kif tafu intom fis-sitħat tal-Għid. Il-Knisja permezz ta' dawn il-Vanġeli tal-aħħar ħdud tal-Għid tippreparana b'mod speċjali għall-miġja tal-Ispirtu Santu, għall-miġja tal-Ispirtu Qaddis. U kif nafu l-Ispirtu Qaddis huwa il-preżenza ta' Alla fostna wara t-Testament il-ġdid. Jekk aħna rridu niltaqgħu ma' Alla, jekk aħna rridu nagħmlu esperjenza ta' Ġesu, jekk aħna dak li ngħidu, il-quddies li niċċelebraw, it-talb li nagħmlu, dak li nisimgħu fl-omeriji fil-prietki, nixtiequ li jseħħ, nixtiequ li jsir esperjenza, nixtiequ li jkun ħajja, allura hemm bżonn inħallu lill-Ispirtu, l-Ispirtu tal-Alla jiġi fina. Huwa mhux optional, mhix xi ħaġa li nistgħu ngħaddu mingħajrha, imma hija ħtieġa essenzjali. Mingħajr l-Ispirtu Qaddis aħna ma nistgħux nagħmlu esperjenza ta' Alla. U bil-mod il-Vanġelu jdaħħalna propju biex inħejju l-qalb tagħna ħalli tkun dejjem iktar doċli, dejjem iktar miftuħa biex tilqa' lil dan l-Ispirtu Qaddis ħalli l-esperjenza ta' ħajjitna toħroġ mis-solitudni li ħafna drabi ngħixu fija u nindunaw hekk nidħlu fid-dimensjoni ta' din ir-relazzjoni hekk importanti, relazzjoni nuża kelma ftit qila mbagħad nispjegha fondanti ma' Alla. X'jiġifieri relazzjoni fondanti? Ir-relazzjoni tagħna ma' Alla mhix xi ħaġa li nistgħu ngħaddu mingħajrha. Għaliex? Għax propju nafu l-eżistenza tagħna, is-sors tal-ħajja tagħna, s-sors tan-nifs tagħna u propju Alla. Kif se naraw bil-mod f'dan il-Vanġelu. Il-Vanġelu jibda bi kliem profond imma fl-istess ħin sempliċi li nistgħu nifhmuh. Ġesu jgħid lid-dixxipli tiegħu, ninsabu f'kapitlu 14 tal-Vanġelu ta' San Ġwan, jiġifieri għadna fil-kuntest tal-aħħar ikla, għadna fil-kuntest tal-ħasil tar-riġlejn, fil-kuntest li fih Ġesu ħab lil tiegħu l-Vanġelu jgħidilna
u li kien ħabb lil tiegħu ħabbhom għall-aħħar, u f'dan il-kuntest Ġesu jesprimi jgħid dan il-kliem lid-dixxiepli u sintendi jgħidu lilna. Jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti. Ħanieqfu ftit fuqha. Jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti. Din hija l-esperjenza tagħna, kif nafu illi aħna importanti għal xulxejn. Kif nafu li aħna nħobbu lil xulxejn. Meta il-kelma li ngħidu tħalli effett fil-persuna l-oħra. Meta il-kelma li aħna ngħidu tinfluwenza il-persuna l-oħra. U meta l-kelma li tgħid il-persuna l-oħra tinfluwenza lilna. Hekk jew le, meta hemm ngħidula komunikazzjoni. Meta xi ħadd jgħidli xi ħaġa. Anke eżempju sempliċi. Kemm jiena inkwetat illum. U dik il-kelma illi jiena smajt kemm jien inkwetat illum inħallija tidħol fija. U inħallija tbiddilni. Allura b'xi mod jien daħħalt il-persuna l-oħra ġewwa qalbi, ġewwa fija fil-persuna tiegħi. U hekk saret komunikazzjoni. Komunikazzjoni, il-persuna l-oħra komunikat li xi ħaġa u jiena lqajta. U lqajt il-persuna l-oħra fija. U x'jiġri? Meta jiġri dan, il-persuna l-oħra tħossha stmata, tħossha maħbuba minni. Allura Ġesu bir-raġun jgħid, jekk xi ħadd iħobbni iħares kliemi, bir-raġun jgħid. Imma interessanti għaliex għax din li aħna nħarsu kliemu mhix kmandament, mhix obbligu, mhix impożizzjoni, le. Jiġifieri qisu kważi kważina bil-forsi li nisma' l-kelma tiegħu, le. Mhix hekk. Aktar milli impożizzjoni jew kmandament hi bżonn li kull bniedem għandu. Aħna fina għandna l-bżonn li nkunu miftuħin. U miftuħin għal min? Għall-oħrajn. Imma l-iktar għal min? Għal dawk li meta niftħu qalbna lihom ħajjitna tibda tagħmel iktar sens. Allura bżonn. Meta jien niftaħ qalbi għal Alla, bil-mod il-mod nibda ninduna li ħajti tagħmel iktar sens. Meta jien nisma' l-kelma tiegħu, nibda ninduna li b'Ġesu miegħi meta lqajt lil Ġesu lqajt il-kelma ħajti tagħmel iktar sens. U jiena din it-tama tiegħi, jiġifieri għalfejn il-lezzju divina, għalfejn nisimgħu l-kelma tal-Alla. Biex propju ninqabdu f'dan it-trabok. Biex ninqabdu f'din in-nassa. Imma nassa ħelwa, nassa sabiħa. Biex ninqabdu f'dan ix-xbiek. Mhux biek li gerfxek u li titħawad ġo fih u ma tistax tinqala minnu, le. Imma xbiek nassa li tagħmlek iktar liber. U għaliex? Għax meta tisma' l-kelma ta' Alla u tibda tinduna li din qed tagħmlek aħjar. Tagħmlek aħjar mhux tagħmlek iktar bravu, iktar tajjeb, le. Imma tagħmel iktar sens f'ħajtek u tagħti iktar sens lil ħajtek, inti spiċċa ma tħallihiex. Inti spiċċa din il-kelma tkun trida dejjem iktar. Dan hu l-mod ta' kif Ġesu jgħidilna li aħna marbutin miegħu u ta' kif aħna nħossuna tassew marbutin miegħu f'relazzjoni miegħu. Jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti. U jkompli u missieri jħobbu. Meta aħna niftħu qalbna għal kelma ta' Ġesu nisimgħuha u nippruvaw npoġġuha fil-prattika għax nindunaw li mhux aħna qegħdin inħobbu lilu, imma qed nagħmlu esperjenza ta' kemm Alla jħobbni. Ħaġa tal-għaġib. Meta jien nisma' l-kelma tal-Alla nipprova npoġġiha fil-prattika, nipprova ngħixha f'ħajti. Ninduna mhux illi jien qiegħed nagħmel xi sforz biex inħobb lil Alla jew biex xi ħadd jgħidli kemm int aħjar jew biex jien inħossni aħjar. Le, assolutament. Imma nibda ninduna jienu nisma' l-kelma, jienu nħalli l-kelma tidħol fija, nibda ninduna kemm Alla jħobbni. U min ma jixtieqx jinduna li Alla jħobb, min ma jixtieqx. Min ma jixtieqx jagħmel din l-esperjenza. Din kienet l-esperjenza ta' diversi nies. Kieku jkollna naqbdu l-personaġġi kollha tal-Vanġelu, Zakkew, l-adultera, il-mara Sammaritana. Kollha kemm huma għaddew minn dan il-proċess. Jekk xi ħadd iħobbni iħares kliemi u missieri iħobbu. X'ġara? Kien hemm xi ħadd sema l-kelma ta' Ġesu, Zakkew sama l-kelma ta' Ġesu u x'induna? Induna li Alla jħobbu.
Din hija d-dinamika. Dan hu dak li jiġri. U ma rħilgħux lil Ġesu. Għax Ġesu mhux event one-off, mhux ġraja ta' darba, bħalma kultant nagħmluh nagħlquh aħna xek. Issa ġie funerali mmur għall-funeral, issa ġie s-sagramentat tat-tarbina tat-tifel mela mmur imbagħad ġie l-griżma, imbagħad ġie. Le, Ġesu mhux hekk. Ġesu meta tifhmu sew tinduna li jew kif edna. U l-esperjenza miegħu hija relazzjoni fondanti. Hija relazzjoni li mingħajrha ħajti ma tagħmilx sens. U se naraw iktar il-qudiem, mod sempliċi. Ikompli. U aħna niġu u nagħmlu għandu. Din nistgħu nifhmuha ħafna tajjeb għax ngħixuha fil-ħajja tagħna. Meta jintħobb tassew il xi ħadd, meta jintħobb persuna, x'jiġri? Dik il-persuna tibda tagħmmar fik. U tibda taraf ħafna affarijiet u tibda taħseb fuqha f'diversi momenti tal-ġurnata. Għaliex? Għax dik il-persuna tkun qiegħda tagħmmar fik. U allura meta aħna nisimgħu l-kelma t'Alla u nindunaw li Alla jħobbna tassew. Interessanti, u nindunaw li aħna qegħdin, din importanti, qegħdin fil-qalb t'Alla. Aħna qegħdin fil-qalb t'Alla. Għax minn hemmhekk li titlaq. Meta jien ninduna li Alla jħobbni tassew u jien qiegħed f'qalbu, allura nibda nżommu f'qalbi. Jibda mingħajr ma ninduna interessanti, Alla jibda jammar fija. Isir parti mill-esperjenza ta' ħajti, isir parti minni, isir il-kumpan ta' ħajti. U allura għaddiju s-solitudni. Għaddiju d-disperazzjoni. Għaddiju l-fatt mhux ma jiġux momenti diffiċli u momenti jibsa fil-ħajja dawk jibqgħu jiġu, mela le. Dak jibqgħu jiġu fuq kulħadd, mela le. Imma meta nisma' l-kelma u ninduna li Alla jħobbni daqshekk, u ninduna li jien qiegħed f'qalbu, allura nibda nżommu f'qalbi, tagħmel differenza kbira. Għaliex? Għax ikolli dik li l-qudiem Ġesu jsejħilha l-paċi, il-vera paċi, illi mhix il-kuntentizza, il-paċi, illi mhix il-pjaċir, il-paċi, illi mhix it-tiċrejt tal-ħloq, tal-ħalq, il-paċi, imma iktar minn hekk. U għaw il-maqlub, min ma jħobbnix ma jħarix kliemi u l-kelma li qegħdin tisimgħu mhijiex tiegħi imma tal-missier li batni. Jekk aħna ma nħobbuhx lil Ġesu, ma nħarsux kliemu u jekk ma nħarsux kliemu ma nħobbuhx. Irriflettu naqra, Ġesu qiegħed minnaħa jitkellem minn stat ta' fatt u minnaħa l-oħra qed jagħmlilna challenge, sfida. Stat ta' fatt, min iħobbni jħares kliemi, dak hu l-istat tal-fatt u xekk, qed jiddeskrivi fatt. Però minnaħa l-oħra qed jagħmlilna stedina. Jekk tridu tisemgħu kliemi, tridu tħobbuni, jekk tħobbuni tisemgħu kliemi. Jekk tridu tifhmu li jiena nħobbkom, li Alla jħobbkom, li l-missier iħobbkom, tridu tisemgħu kliemi. Jekk tisemgħu kliemi, intom tifhmu li l-missier iħobbkom. Huma hija equation. Waħda marbuta mal-oħra, waħda ma tkunx mingħajr l-oħra. U allura jekk aħna ma nħobbuhx, ma nħarsux kliemuk, ma nħarsux kliemu ma nħobbuhx. U Ġesu jgħidilna din il-kelma li qegħdin tisimgħu mhix tiegħi, imma tal-missier li batni. Hija ta' dak li hu fl-oriġni ta' kollox, hija ta' dak li hu fil-bidu ta' kollox. Hija ta' dak li aħna fih bħalissa u xek, qegħdin nitħarku ngħixu nieħdu nnifs bħal l-ilma li fih tgħum il-ħuta. Hekk qegħdin fallaħna. Il-kelma mhix tiegħu ta' Ġesu waħdu ma tal-missier. Ta' dan li aħna fih bħalissa nieħdu nnifs, ngħixu għandna ftit enerġija. Jkompli. Qedtilkom dan meta għadni magħkom, imma id-difensur, l-Ispirtu Santu li l-missier jibgħat f'ismi, jgħallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li qedtilkom. Mela Ġesu kważi jagħmel differenza bejn żewġ fażijiet. Bejn il-fażi li fija nisimgħu l-aħbar. Ġesu qiegħed jgħidilna. Ġesu qed ikellem lid-dixxipli jagħtihom l-aħbar lid-dixxipli. Qedtilkom dan, semmajtilkom dan. Imma mbagħad hemm fażi oħra qisu tal-interjorizzazzjoni ta' dan kollu. Qisu din ma nistgħux issa xi noħorġu minn hawn ngħidu iwa imdilna ta' taħt fuq jew le. Imma hemm il-ħajja kollha tagħna. Hemm l-esperjenza kollha tal-futur tagħna. Dak li se jiġri minn issa l-qudiem. Hija l-għajnuna li Alla jagħtina permezz tal-Ispirtu Qaddis tiegħu, permezz ta' dan id-difensur, il-Parakleton.
li bil-mod il-mod jgħinna nintegraw, ninterjorizzaw din il-kelma li qegħdin nisimgħu. Min hu d-difensur? Il-kelma difensur titraduċi bil-Malti il-kelma parakleton jew parakletos. Min hu dan il-parakleton, parakletos, min hu da? Fl-antikità, fl-antik, kien hemm figura li kienet importanti ħafna fil-belt. Ħafna drabi fil-bib tal-belt, immaġinaw il-bib tal-belt il-qadim tal-ċittadella, immaġinaw. Ħafna drabi hemmhekk kienu jinġabru il-kappijiet li xjuħ l-anzjani, dawk li forsi kienu jirraġunaw ftit iktar, kellhom ftit iktar forsi għarfien u esperjenza, hemmhekk biex in-nies imorru qudiemhom u jgħinuhom fid-deċiżjonijiet, jaqgħu s-sentenzi. Min imur fuq problema ta' biċċa raba, min imur fuq problema tal-frott, min imur fuq problema fejna fin mat-tifel jew mat-tifla, hekk kienet it-tradizzjoni. Imbagħad minn hemmhekk hux hekk bil-mod il-mod strutturat ruħha s-sinagoga, s-sinedri u eċċetera. Ma kieku jkollna nħarsu lejn il-popli antiki, kollha kemm huma kellhom xi forma ta' tmexxija ta' dan it-tip. Issa x'kien jiġri? Kien jitelgħu nies li jimsieken għalkemm kien ikollhom raġun, ma kienux kapaċi jitkellmu jew jiddefendu lilhom infushom. U allura kien hemm din il-figura ta' din il-persuna l-parakleton li kien jidher fisem dan ir-raġel jew fisem din il-mara li ma kienx kapaċi taqbes għall-interessi tagħha. Illum nistgħu ngħidulu l-avukat. Imma dan ma kellux biss bħala rwol illi jiddefendi f'dik il-kawża, le. Imma l-irwol tiegħu kien kollox. Kien li jkun protettur, li jitkellem fisem il-persuna, li jgħinha fid-deċiżjoni, li jgħinha tapplika tpoġġi fil-prattika dak li ddeċidiet. Li jipproteġi l-persuna li tkun. Ir-rwol tal-parakleton. U Ġesu xebbaħ l-Ispirtu Santu mal-parakleton, kemm hi xi ħaġa sabiħa. Ma dan ir-raġel li jidher għalik. U allura aħna fit-traduzzjoni tagħna sikwit nittraduċuh daqqa avukat, oħra difensur, oħra konsolatur, oħra protettur. Imma dejjem għandna kelma waħda bil-Grek li hija parakleton. Li huwa dawn kollha flimkien. Dawn kollha flimkien. Il-persuna li tkun hemm għalik biex tiddefendejk. Il-persuna li tkun hemm għalik għax tridlek tassew il-ġejt. Kemm hi sabiħa din il-figura. Ekku kemm hi sabiħa li aħna nikkonvinċu rwieħna li aħna verament nemnu li dan il-parakleton jagħmel parti mill-esperjenza ta' ħajjitna. Dan irċivejnieh fil-mamudija, irċivejnieh fil-grisma, konfermajnieh fil-grisma, ma mhux biss. Ikkonfermajtuh ħafna minnkom aħna fl-ordinazzjoni s-saċerdoti, imma ħafna minnkom fis-sagrament ta' żwieġ. Anke fis-sagrament ta' żwieġ. Jagħtikom l-għajnuna l-qawwa biex tgħixu l-relazzjoni tagħkom mhux iktar bejn tnejn imma bejn tlieta u miftuħa b'imħabba kbira mhux biss għall-uliet imma l-bnedmin l-oħra fil-Knisja, fil-komunità Nisranija. U allura dan il-parakleton huwa dan li lilkom il-lejla u xek għalilkom u iwa flok li toqgħodu taraw it-television, flok li toqgħodu dduru mat-toroq, morru isimgħu kelma. Huwa dan il-parakleton. Aħna ma nindunawx, aħna ma narawx, ma nmissuhx. Imma serħu raskom li nħossuh. Kull ispirazzjoni tajba li tiġina, nitkellmu jekk Alla jrid dwar il-parakleton fil-ħdud li ġejjin l-Ispirtu Santu. Kull ħsieb tajjeb li jiġina ġej minn dan il-parakleton, minn dan l-Ispirtu tal-Alla li jkun magħna. Bħalma hemm spirtu ieħor illi jistigana li jippuxxjana biħsibijiet ħżiena, biħsibijiet ta' negattività, biħsibijiet li kisruna li jirduna. Anki minn ma jafx bih dan il-parakleton. Il-ħsibijiet tajba li jiġuh, anki minn ma jemmenx. Il-ħsibijiet tajba li jiġuh, kollha kemm huma jiġu minn dan il-parakleton, minn dan l-Ispirtu Santu, minn dan id-difensur tal-Vanġelu li Ġesu wedna li jagħtina. Ma nimmaġinawx l-Ispirtu Santu xi ħadd imbiet ħafna. No, l-Ispirtu Santu qiegħed magħna qrib tagħna ħafna. Hija verità. Sfortunatament ħafna drabi aħna dawn il-personaġġi jew dawn il-persuni Alla l-missier u xek. L-Ispirtu għaddejsek, nimmaġinawhom kważi fantasija, kważi leġendi ta' tfal, ma mhux hekk. Mhux hekk. Jekk Ġesu qalilna li jagħtihulna l-Ispirtu Santu, serħu raskom li tagħulna. U qiegħed magħna. Ma narawx, ma mmissuhx, imma nħossuh. L-Ispirtu Santu nħossuh.
u dak li lilek jgħidlek u iwa la għajnejk aħfer, u dak li lilek jgħidlek u iwa tirrispondix bl-istess ton, u dak li lilek jgħidlek u iwa erġaħ paċenzja, dak hu l-Ispirtu Qaddis, u dak li lilek jgħidlek isma' ipprova jitlob talba, u dak li lilek jgħidlek le anke jekk għandek ċans tikkorrompi, anke jekk għandek ċans tieħu dak li mhux tiegħek, dak li mhux tiegħek teħdux, dak hu l-Ispirtu Qaddis. Anke jekk kulħadd jagħmel hekk, dak hu l-Ispirtu Qaddis. U allura Ġesu jitkellem fuq isliem u evanġelu loġiku għall-aħħar. Jien inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi. Bil-fors. Jekk aħna għandna relazzjoni fondanti, relazzjoni li tagħtina stabilità kbira bħala persuni, ġi aħna npoġġu nserħu fuq Alla li għamilna. Jekk aħna għandna dan il-parakleton, dan l-Ispirtu Qaddis, illi lilna jilluminana, jdawwalna, jipproteġina, jħarisna, minn hemm tiġi il-paċi, isliem, illi mhux bħal dak li tat id-dinja. Differenza bejn paċi u pjaċir. Jien naħseb li kollha kemm aħna nafu x'inhi, u hekk il-pjaċir jgħaddi malajr. Pjaċir sħana kbira, tidħol id-dar, tiftaħ il-friġġ, bod birra, tixorbu tgħid tajma għall-irwieħ kemm inħoss nisew. Però wara żewġ sekondi titmur tbiddel jew tinħasir għax issir għasra. Dak il-pjaċir sparixxa l-pjaċir. Il-paċi x'inhi? Ippruvaw ifhmuni ftit, għax importanti naħseb li kemm indumu fil-ħajja almenu jkollna riċetta tal-paċi. Il-paċi hi meta jien nara fil-verità tiegħi. U x'inhi l-verità tiegħi? Illi jien iben ta' Alla, jien maħluq minn Alla, jien maħbub minn Alla. X'inhi l-verità tiegħi? Inkun naf li l-nifsi kif jien bil-preġi u d-difetti tiegħi, djufijiet tiegħi. Il-biżat tiegħi, x-xewqat tiegħi, il-kapaċitajiet tiegħi. Imma mhux biss. Imma nkun naf ukoll kif iħares lejha l-mulej u x'ixtieq minni l-mulej. U nipprova nimxi f'dik id-direzzjoni minn hawn tiġi l-paċi. Allura bir-raġun Ġesu jgħidilna jien nagħtikom il-paċi li mhijiex bħal pjaċir tad-dinja li jgħaddi. Ħafna drabi l-paċi ta' Ġesu mibnija fuq kunċett ċar, fuq ħsieb wieħed. Illi f'kull sitwazzjoni jien irid nara kif se nagħmel biex inħobb. Il-ħajja kollha kemm hi tagħna Kristjana hi dixxerniment fis-sitwazzjonijiet kollha li ngħaddu minnhom ikkomplikati kemm huma komplikati biex inħobbu. U allura din il-paċi mhix bħal ferħ jew il-pjaċir tad-dinja, jew hemmhekk qiegħed jirreferi b'mod ċar San Ġwan il-paċi tad-dinja, il-Pax Romana. Qiegħed jirreferi għal paċi kif kienu jifhmu biha r-Rumani. Tafu kif kienu jifhmu biha r-Rumani l-paċi? Xi ħadd ikun armat sa snienu biex l-oħrajn jibżgħu kulħadd joqgħod bi kwietu. Ruma armata sa snina. Il-paċi tad-dinja fl-aħħar mill-aħħar u xek. Daqqa l-Amerika oħra r-Russja ikun hemm xi ħadd qawwi f'saħħtu biex kulħadd joqgħod kwiet jibża imma dik mhix il-paċi ta' Ġesu. Il-Pax Romana din u xek li għadha sal-lum, ġifieri għaddew eluf ta' snin u l-bniedem għadu jirraġuna bl-istess moħħ. U l-Vanġelu ta' Ġesu għadu dejjem ġdejt u Ġesu dejjem għandu raġun. Paċi mibnija fuq il-komprensjoni, fuq il-rispett, fuq l-aċċettazzjoni ta' xulxejn, fuq li wieħed ma jitlax fuq l-ieħor, ma jkissirx il-ieħor, fuq li wieħed ma jużax il-ieħor, ma jinqedix bl-ieħor. Kemm sabiħa din il-paċi li jixtieq minna Ġesu, kemm sabiħa. Kemm differenti mill-paċi frott il-biża ta' xi ħadd li jittabtabielek jekk int ma tagħmilx kif irid jew kif jixtieq. U allura bir-raġun Ġesu jgħid tħallux qalbkom titħawwat u anqas titbeżza. Tħallux qalbkom titħawwat u anqas titbeżza. Jekk aħna għandna din il-paċi, iwa jiġi l-maltemp, ikun hemm mewġ fil-ħajja tagħna. Ikollna problemi, diffikultajiet ta' saħħa, diffikultajiet ta' relazzjonijiet, problemi tat-tfal, problemi tal-familja, ikun hemm problemi mela le. Imma l-qalb ma titħawwaġġ. Il-qalb ma titħawwaġġ. U lanqas titbeżza, il-qalb ma tibżax. Interessanti li fil-Vanġelu Ġesu hemm l-istess kelma użata, l-qalb titħawwat. Pereżempju Ġesu jitħawwat, qalbu titħawwat meta kien se jgħid lid-dixxipli li xi ħadd minnhom se jitradih.
Kważi kważi ma rridx jgħidilhom Ġesu, kważi kważi ma rridx jgħidha Ġesu li xi ħadd se jitradih. Dakinhar titħawwad qalbu. Ġesu jitħawwad quddiem il-mewt ta' Lazzru. Jgħidilna l-Vanġelu ta' San Ġwan. Quddiem il-mewt. U mhux biss imma quddiem in-nuqqas ta' fidi fil-qawmien. Ġesu jitħawwad. Hija din il-paċi, din il-kelma li lilna li kull wieħed u kull waħda minna jżommna milli nitfixklu, milli naqgħu fi kriżi, milli nitilfu l-koordinati kollha ta' ħajjitna. La titħawwad u lanqas titbeżza, żewġ verbi qawwijin li ħafna drabi ngħixuhom fil-ħajja tagħna. Konklużjoni. Smajtu xettilkom, jien sejjer u nerġa' niġi għandkom. Kieku kontu tħobbuni, kontu tifirħu li sejjer għand il-missier għax il-missier hu akbar minni. Interessanti Ġesu jaf li aħna kieku rriduh ma ġemna, rriduh fejna, rridu narawh immissuh, nisimgħuh, rriduh jagħtina l-parir il-ħin kollu. Kieku rriduh ħdejna, rridu narawh immissuh kif naraw immissu persuna. Ma ninsewx li ftit qabel l-apostli fid-dialogu miegħu staqsewh imma fejn sejjer, aħna ma nixtiequx li inti titlaq. U Pietru jgħidlu jiena niġi saħansitra il-ħabs miegħek. L-istess ixxu stana. Nixtiequ li tibqa' magħna, ma nixtiequx li tkun imbiet, le. Imma qal jien sejjer u nerġa' niġi għandkom. Kif se jerġa' jiġi għandna bl-Ispirtu Qaddis tiegħu. Kieku kontu tħobbuni, kontu tifirħu li jien sejjer għand il-missier. U hekk hawn idea ta' mħabba illi forsi mhux la kemm naslu għalija, imma ta' maturità kbira ħafna. Maturità umana, minn barra li spiritwali, kbira ħafna. Meta jien tħobb bniedem tassew, inti tħallih liberu il-bniedem, anzi tagħmlu liberu. Ħaniprofa nispjega ruħi. Ħafna drabi pereżempju ma' tfal, jew anke mal-ħbieb. Aħna nidu li nħobbuhom imma nieħdu gost li nkunu baston tagħhom li jibqgħu jserħu fuqna. Nieħdu gost li kważi mingħajrna ma jgħaddewx. Imma dik mhix l-imħabba fil-milja tagħha. Provaw f'mu ftit. Jien inħobb tassew persuna meta nagħtiha l-kapaċitajiet kollha u l-skills kollha li tkun kapaċi żżomm fuq saqajja mingħajr ma tibqa' tiddependi minni. Kemm hi sabiħa, kemm hi qawwija, x'tip ta' mħabba Ġesu għandu għalina. U din hija waħda mir-raġunijiet għalfejn Ġesu m'għadux ma saqajna bħala bniedem. Immaġina kieku Ġesu għadu ma saqajna bħala bniedem. Immaġina. Kull ħsieb li jiġi, kull azzjoni li ta' ħares li ħatgħid kif jaħsibha? Fejn il-libertà? Fejn il-libertà? Ippruvaw riflettu ftit fil-pjan ta' Alla xaqa l-kbejr u xi mħabba kbira, xi mħabba infinita hemm lejn l-umanità, lejn il-bniedem. Tant li jixtieq li l-bniedem jimxi fuq saqajh mingħajr ma jkun dipendenti. Mingħajr ma jiddependi lanqas fuq Alla. U għalhekk Ġesu jgħid tifirħu li jinsejjer għand il-missier jekk tħobbuni tassew. Ma jfissirx li aħna ma nħossux in-nuqqas, li ma ngħixux il-loss, it-telfa ta' xi ħadd, li ma ngħixux id-distak, mhux hekk. Imma rridu nidħlu f'din l-istruggle li jdaħħalna fiha Ġesu. F'din il-ġlieda li jdaħħalna fiha Ġesu. Din il-kapaċità li għalkemm inħossu l-bżonn li naraw li mmissu, però fl-istess ħin niftakru li l-imħabba vera hija dik li lill-persuna l-oħra tagħmilha iktar libera. Tagħmilha iktar libera, iktar awtonoma. X'tip ta' mħabba kbira. Inti tħobb tassew il-libnek mhux meta taraħ jiddependi fuqek, imma meta taraħ kapaċi jimxi fuq saqajh anki mingħajrek. Anki mingħajrek. Din hija l-imħabba vera. U jkompli. U għedtilkom dan minn issa qabel ma jseħħ biex meta jseħħ temnu. Ix-xewqa ta' Ġesu hi li hu imur biex jibgħat l-Ispirtu Qaddis tiegħu li jista' jagħtina direzzjoni f'ħajjitna, li jista' jindikalna b'mod sottili u doċli ħafna. L-Ispirtu Santu mhux ingombranti. L-Ispirtu Santu ma jimponix lilu nnifsu tant li
tħossu imxebbaħ lil frisk, imxebbaħ lil daqsxejn ta' ziffa ħelwa l-Ispirtu Santu. Li inti tħossa ma tikx fastidju, ma timponilekx la li tagħmelek u lanqas li tagħmelek, imma sempliċement tissuġġerilek. Dan hu l-Ispirtu Santu. Nitkellmu fuq kalla jrid il-ħadd li ġej u iktar ta' wara f'Pentekoste. Hekk il-mulija tina, hekk ninħejju l-qalb tagħna għal paċi vera, għal ferħ veru, il-mulija tina li nkunu konvinti li nemmnu tassew li għandna l-Parakleton, dak li jaqbes għalina jiddefendina jħossibna li qiegħed magħna. Sanuħu bil-wieqfa u bil-qalb aħna li nafu li għandna din ir-relazzjoni fondanti, din ir-relazzjoni li tpoġġina f'postna li tagħtina l-ħajja, induru lejn il-missier tagħna tas-sema u bil-kant flimkien ngħidu. Li inti fis-smawiet jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek. Tiġi saltnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema hekk fl-ard. Hobsna ta' kuljum, għati nħallu, aħfrirna id-nubit tagħna, aħfrirna id-nubit tagħna. Palma aħna l-kol naħfru lil min ħati għalina iddaħħalniex fl-ebda tiġrieħi isteħlisna min kull deni missierna. Il-mulej ma'kom, iberikkom, iħariskom, Alla li jista' kollox, il-missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.
U hekk naslu fit-tmiem xandira oħra mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fejn wassalnilkom l-Lexio Divina mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma għas-sitħat tal-Għid. Naturalment bħallum ġimgħa fil-7 ta' filgħaxija minn dan l-istess santwarju inkunu qed inwaslulkom il-Lexio Divina għas-solennità ta' tluħ fis-sema tal-Mulej, il-festa tal-Absi. Però qabel dan nixtiequ nfakrukom f'appuntament importanti din il-ġimgħa. Carmine Grima, ix-xebba mill-Arp Għawdex illi semmet is-sejħa tal-Madonna ta' Pinu, tagħlaq propju nhar l-erba' li ġej il-100 anniversarju mill-mewt tagħha. U għalhekk is-santwarju se jiċċelebra dan l-anniversarju speċjali billi nhar it-tlieta 24 ta' Mejju ikun hemm adorazzjoni Ewkaristika fid-dar ta' Carmine Grima li tibda fl-10 ta' bil-lejl u tkompli sal-5 ta' filgħodu. Min jixtieq huwa mistieden ukoll jagħti titwila f'din id-dar illi fiha għexet din il-mara u wkoll jingħaqad f'mument ta' talb hemmhekk. Però aktar importanti minn hekk l-għada l-erba' 25 ta' Mejju li jkun ukoll erba' ieħor tal-Madonna ta' Pinu se jsir pellegrinaġġ mill-parroċċa tal-Arp lejn is-Santwarju ta' Pinu li jibda fis-7 ta' filgħaxija. Il-parroċċa tal-Arp il-parroċċa li minna kienet Carmini. U fit-8 ta' filgħaxija l-Isqof ta' Għawdex minn dan is-santwarju imexxi konċelebrazzjoni illi tkun imxandra wkoll fuq dawn il-mezzi soċjali ta' Djoċesi ta' Għawdex. L-aħħar avviż huwa marbut ma' lejlet l-Absi propju s-sibt li ġej 28 ta' Mejju fejn l-Isqof qiegħed jistedinkom għal mixja flimkien miegħu illi titlaq fid-9 ta' filgħaxija meħdejn il-Knisja ta' San Pawl f'Marsal Forn, mixja illi tibqa' ġejja sa ħdejn l-Għolja ta' Ammar, sa fuq l-Għolja ta' Ammar fil-fatt hawnhekk quddiem is-santwarju fejn huwa imexxi wkoll qudiesa fit-tmiem din il-mixja. Huwa mument sabiħ flimkien mhux biss nieħdu pjaċir nimxu imma wkoll nidħlu wkoll fl-ispirtu ta' dik il-festa hekk mal-Mulej illi dakinhar infakru t-tluħ tiegħu fis-sema. Għalhekk aħna ma tfadilna xejn li nirringrazzjakom illi kontu magħna għal dan il-mument ta' riflessjoni tal-kelma ta' Alla, natukom il-kumplament tas-sera tat-tajba, insellmulkom.